Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Li noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Giuseppi u Ester Vella. Bdejna dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa bil-kant ġbartna fl-imkien mulej. Kemm hi xi ħaġa sabiħa li nħossu tassew din l-istedina tal-mulej biex ninaqdu miegħu, għax meta aħna nfittxu lilu, il-frott ta' din it-tfittxija tagħna lejh tfisser ukoll l-għaqda tagħna ma' xulxejn. Jew għalhekk ħuti, fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna f'dan il-jum li l-Knisja qiegħda tagħmel it-tifkira tal-Papa San Piju V, jew nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, int anqalt fil-Knisja tiegħek lil Papa San Piju V biex iħares il-fidi u biex jaħseb u jħabbrek ħalli tingħata lilek qima aktar xierqa. Bit-talb tiegħu għatina li nissieħbu fil-misteri tiegħek fidi imħeġġa u imħabba ħajja. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien huwa u jitkellem fis-sinagoga ta' Antjokja ta' Pisidja, Pawlu qal, ħuti u liet Abraham u intom il-ġnus li tibżgħu minn Alla, li nabata Alla l-aħbar ta' din is-salvazzjoni. In-nies ta' Ġerusalem u l-kapijiet tagħhom ma għarfux lil Ġesu u anqas ma fehmu kliem il-profeti li jinqraw kull nhar ta' Sibt. Madankollu temmewhom huma stess billi kkundannaw għall-mewt. Għalkemm ma sabux fuq ix setgħu jagħtuh il-mewt, talbu lil Pilatu biex ineħħilu ħajtu. U meta temmew dak kollu li kien miktub fuqu, niżluh mis-salib u qiegħduh f'qabar, imma Alla qajmu mill-imwiet. Għal ħafna jiem baqa' jidher lil dawk li kienu jitilgħu miegħu mill-Galilija lejn Ġerusalem u li issa huma xhieda tiegħu quddiem il-poplu. U għalhekk aħna qegħdin hawn biex nagħtukom l-aħbar, il-wegħda li Alla kien għamel lil missirijietna, temma għalina li aħna uliedhom billi qajjem lil Ġesu mill-imwiet kif hemm miktub fit-tieni Salm. Ibni jint, jien illum nissiltek. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Jien għamiltu s-sultan tiegħi fuq Sijon l-għolja mqazza tiegħi, irrid inxandar id-digriet tal-mulej u għalli ibni jint jien llum nissiltek. Alleluja, alleluja, alleluja. Itlobni u l-ġnus natik burtek u tru fl-ard bi priża tiegħek, b'verga tal-ħadid int tkissirhom bħal ġarra tal-fuħar frak tagħmilhom.
Alleluja, alleluja, alleluja. U issa slaten ifmu sewwa twidbu intom li taħkmu l-art, aqdu lil-mulej bil-biża u bir-roda riġlejh busu. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Jiena hu it-triq, il-verità u l-ħajja jgħid il-mulej, ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: tħallux qalbkom titħawwad, emnu falla u emnu fija wkoll. Fid-dar ta' missieri hemm ħafna postijiet li ma kienx hekk kont ngħidilkom sejjer inħejjilkom fejn toqgħodu. U meta mmur u inħejjilkom post, narġa' niġi biex neħodkom miegħi fejn inkun jien tkunu intom ukoll. U it-triq għal post fejn sejjer tafuha. Tumas qallu: mulej, aħna ma nafux fejn inti sejjer, kif nistgħu nafu it-triq? Wieġbu Ġesu: jiena huwa t-triq, il-verità u l-ħajja. Ħadd ma jmur għand il-missier jekk mhux permezz tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Kemm hu ta' sosten, eżjes, ta' faraċċu ta' tama dan il-kliem li l-mulej dal-għodu għadu kemm qalilna. L-ewwel qabel kollox, il-mulej irid is-serħan tagħna, il-paċi tal-qalb tagħna. U x'tab xejn li l-ewwel kelma li qalilna: tħallux qalbkom titħawwad. Kemm inħabtu wiċċna ma' mumenti matul il-ġurnata fil-ħajja tagħna ta' kuljum fejn qalbna titħawwad, nitgerfxu. Tħallux qalbkom titħawwad. It-taħwit, in-nuqqas ta' serħan, in-nuqqas ta' paċi mhuwiex ġej min-naħa ta' Alla, imma huwa frott id-dnub tiegħi u tiegħek, frott id-dnub ta' ħaddieħor. Għaliex anke d-dnub tiegħi, anke jekk hu kemm hu personali, iħalli effett fuq il-komunità. Tħalliwx qalbkom titħawwad. U għaliex? Għaliex hu jippreżenta ruħu bħala dak li wassalna għand il-missier. Għalhekk fir-risposta lil Tumas jgħidlu: jiena huwa it-triq, il-verità u l-ħajja. Fil-Vanġilu ta' San Ġwan ħafna drabi insibu anke frażi oħra ta' Ġesu: min jara li jara lill-missier. Il-mulej huwa t-triq li twassalna għand il-missier. Il-mulej huwa il-verità li ma tqarraqx bina. Il-kelma tiegħu ma tħawwadx il-qalb tal-bniedem, anzi fil-kelma tiegħu jiena u int nistgħu nsibu s-serħan. Il-mulej huwa il-ħajja tagħna. Ejjew nitolbu hekk biex inħallu li qalbna tkun imdawla mill-kelma tiegħu u aħna wkoll ngħixu fis-sliem dawn il-jiem tagħna fuq din l-art sakemm ikunu stess li jdaħħalna fid-dar ta' missierna. Inresqu bil-fiduċja it-talba tagħna quddiem il-missier li joffra l-Ibnu Ġesu biex ikun għalina it-triq, il-verità u l-ħajja.
Nitolbuk mulej biex il-Knisja temmen fil-verità tal-Evanġelju u li ssir għalija t-triq li bija tasal għall-laqda mal-ħajja tiegħek tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Nitolbu. Nitolbuk mulej għad-djakni Etienne Gilson u Andrew Grima li jillum sejrin jiġu ordnati saċerdoti. Għamel li jkunu saċerdoti ħabbrika u qaddisa skont il-qalb tiegħek. Nitolbu. Nitolbu biex il-bnedmin iħallu il-ħafna toroq imawġin li jwaslu biss għal weġġat u taħwit il-qalb. Għamel li huma jażlu it-triq tal-verità u l-ħajja tiegħek. Nitolbu. Nitolbu kalina il-koll biex ma nħallux li qalbna titħawwat u titbeżza, imma nemnu li Kristu huwa magħna bħala t-triq li twassalna għand il-Missier. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, il-qaddejja tiegħek, inti tkompli tbierek il-familji tagħna b'att aktar ta' vokazzjonijiet. Nitolbu. Inresqu qudiemek mulej bl-interċessjoni ta' Omna Marija, il-ħutna il-morda u l-persuni li jduru bihom. Għamel li huma ikunu ta' faraġ, sosten u għajnuna għal dak kollu li huma jagħmlu magħhom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Inroddulek ħajr Missier Qaddis għaliex tajtna lil Kristu ibnek il-kelma tal-ħajja li huwa t-triq li twassalna għal għandek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Aħna u nġeddu t-tifkira tal-San Pio V nofrulek mulej il-vittma qaddisa li bis-sagrifiċċju tagħha ħfirt id-dnub tad-dinja. Għamel li din l-offerta tkun ta' ġita għalina bi Kristus jedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna il-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristus jedna. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Pio V, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu. Issaħħaha fil-erf bit-tagħlim li huwa xandar u tilqa' it-talb li jagħmilek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti,
Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-oli ta' smawiet. Għaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedina Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħa il-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxerrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċej tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed li lna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzo Malla Marija, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għala missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidej tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla
li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħarruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlejx, tħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejja. Il-ġisem ta' Kristu. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, għamel li jiddoni li tajtna fit-tifkira ta' San Pio Ħamsa jaħdmu fina bil-qawwa kollha tagħhom biex jenuna f'din il-ħajja li tgħaddi
u jiksbulna ilena u l-ferħ ta' dejjem bi Kristu Siedna. Xtieq infakkarkom li għada nibdew ix-xahar Għażejs ta' Mejju. U matul dan ix-xahar il-Papa Franġisku qiegħed jagħmlilna stedina biex matul dan ix-xahar aħna nitolbu it-talba tar-Rużarju lill-Omna Marija għat-tmiem tal-pandemija. U dan il-Papa sejjer jagħmlu għalhekk kuljum matul ix-xahar ta' Mejju billi ġew magħżula 30 santwarju fosthom anke is-santwarju tal-Madonna ta' Pinu biex f'ġurnata wara l-oħra jingħad dan ir-Rużarju. Għalhekk ir-Rużarju se jkun imxandar fuq il-mezzi soċjali tad-Djoċesi ta' Għawdex kif ukoll tas-Santwarju u anke Shake Television u dan ikun kuljum fis-6 ta' filgħaxija. Hekk kif jispiċċa mbagħad ir-Rużarju tibda il-quddiesa ta' filgħaxija. Barra minn hekk kull filgħodu f'dan is-santwarju fuq it-talba li qed jagħmel il-Papa lil dawn is-santwarji li huwa għażel mid-dinja kollha, filgħodu fis-8:15 ta' filgħodu tinxtel ix-xema il-lampa ta' żejt fil-kappella tal-Madonna u ssejr ċelebrazzjoni qasira ta' talba u affidament lill-Madonna u tinqara l-intenzjoni li l-Papa qed jitlobna biex nitolbu dwarha matul il-ġurnata kollha li jimbagħad issejb il-qofol tagħha fit-talba tar-Rużarju. L-istess filgħaxija terġa' ssejr talba oħra lill-Verġni Marija bħala għeluq il-jum. Ngħidu flimkien għalhekk issa 3 avamarijiet lill-Omna Marija. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Matul din il-ġimgħa wkoll għandkom tirċievu propju dan il-flyer li fih hemm ukoll il-programm tal-erbat li jibdew propju nhar l-erba li ġejja. Fakkarkom ukoll li anke minn għada meta jibda dan ir-Rużarju fis-Santwarju ser jintramaw 2 screens biex min irid jista' jiġi hawnhekk u jingħaqad mas-Santwarju tad-dinja biex nitolbu flimkien din it-talba tar-Rużarju. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Marru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.